minna l-4 mit-8 ta' filgħodu, clubs, night clubs u discos ħajkunu magħluqin. Bars u gazini wkoll se jkunu magħluqin, ħlief dawk il-bars ġew gazini illi magħhom għandhom ir-ristoranti. Ġifieri fejn aħna nafu li hemm il-bar and restaurant, il-bar ikun magħluq, ir-ristorant ikun miftuħ. Ġemat ta' nies ta' aktar minn 15 ruħ mhumiex se jitħallew aktar. Jiġifieri inti ma jistax ikollok aktar minn 15 ruħ f'salt ġo post pubbliku jew li huwa aċċessibbli għall pubbliku mingħajr ma tkun qed tikser il-liġi. Ġifieri minn nhar l-4 ta' filgħodu kull min irid jintaqa' fi grupp irid ikun ċert li huwa ta' inqas minn 15 ruħ. 15 ruħ jew inqas biex nkunu preċiżi. Ġifieri, pereżempju jekk inti tagħmel barbecue x'imkien pubbliku, ma tistax ikollok aktar minn 15 ruħ. Wara nofs il-lejl ta' din il-ġimgħa, u nerġa' ngħid kull ġimgħa tkun reveduta, pajjiżi jew vjaġġaturi li ġejjin minn pajjiż fuq l-Amber List iridu jġibu magħhom iridu jipproduċu ċertifikat negattiv ta' test ta' swab test tal-COVID illi ma jkunx iżjed antik minn 72 siegħa. Ġifieri minn nhar il-ġimgħa il-pajjiżi li llejla ħanħabbru li huma fuq il-lista l-oranġo bil-fors biex ikunu jistgħu jiġu lejn Malta jridu jkollhom jipproduċu ċertifikat negattiv ta' swab test illi mhux iżjed qadim minn 72 siegħa. Nisiġu li t-tiġijiet kollha jridu jsiru f'ambjent ta' restorant. Ġifieri li inti mhux ġo restorant bil-fors, imma f'ambjent ta' restorant, bir-regoli tar-restorant, ġifieri li inti bil-fors jridu jkunu seated il-persuni illi jattendu t-tieġ, l-imwejjed irridu jkunu mhux iżjed ta' 8 min-nies, irridu jkunu distanta minn mejda l-oħra ta' 2 metri u l-ikel u x-xorb jiġi servit fuq il-imwejjed. Allura propju għalhekk dal-miżuri li qegħdin indaħħlu llum li huma proporzjonati ma' dak li qegħdin naraw fil-komunità tagħna biex aħna niffukaw fuq dak li vera huwa riskju. Pereżempju, llum ma daħħalniex miżuri iktar milli diġà għandna fuq postijiet ta' ristoranti jew inkella ħwienet tal-merċa jew inkella hairdressers u beauticians għaliex hemmhekk diġà għandna sitwazzjoni fejn il-maġġor parti qed ikun hemm kontroll.